Donald Tusk se jerġa' jkun il-President tal-Kunsill Ewropew. Dan wara li kiseb l-appoġġ ta' 27 mit 28 pajjiż Ewropew. Huma għażlu lil Tusk li affaċċja biss l-oppożizzjoni ta' pajjiżu biex iżomm dan l-irwol għas-sentejn u nofs li ġejjin. Bekk b'kollox se jkun serva f'dan l-irwol kruċjali għal 5 snin sħaħ. Il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat preseda l-elezzjoni bejn il-mexxejja Ewropej u laqa b'sodisfazzjon dan ir-riżultat. It's my pleasure to welcome you back in the President's seat. I will take this occasion to thank you for the work you've done over the last 2.5 years and the work you will do during your next mandate. You're a strong man with strong European convictions, and we believe that even after today, you will work with each and every one of us. Fuq Twitter, Tusk wara l-apprezzament tiegħu għall-appoġġ li wrew il-mexxejja Ewropej u wieħed li se jaħdem għall-Unjoni Ewropea aħjar. Qabel is-summit, Joseph Muscat qal li konsultazzjonijiet tul il-ġimgħa wrew appoġġ kbir lejn il-President Tusk. Madankollu l-Prim Ministru Pollakka Beata Szydło kienet l-unika vuċi kontra dan ir-riżultat għaliex skonti Tusk indaħal fil-politika domestika tal-Polonja meta ma kellux dritt. Il-Gvern Pollak fil-fatt ippropona kandidatu stens biex jieħu post Tusk, l-Europarlamentari Jacek Saryusz-Wolski. Għalkemm Tusk qal li aċċetta din il-kritika deskriva d-deċiżjoni tal-bqija tal-mexxejja bħala espressjoni b'saħħitha tal-għaqda li hemm bejn l-Istati membri. Din l-elezzjoni kienet biss tema waħda fuq l-aġenda tas-summit ta' jumejn fi Brussell bejn il-mexxejja Ewropej. Prioritajiet oħrajn kienu relazzjonijiet esterni, is-sigurtà fl-Istati membri, il-kompetittività u l-opportunitajiet tal-impjiegi fost oħrajn.